F'isem tal-Missien u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif namlu eżies kull nar ta' Sibt nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet ta' dawk kollha li poġġew l-intenzjoni u t-talb tagħhom f'riġlejn Omna Marija. Jew inħossuna l-koll familja waħda, għaċċana għal preżenza ta' Kristu fostna. Fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna, ejja ħuti nitolbu maħfra għal ħtietna. Inti l-mibgħut tal-missier li fi Kristu u rejtna imħabtek, mulej ħniena. Kristu Ġesu, li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġni mbierka biex erfajt fuqek il-fraġilità ta' kull bniedem. Kristu ħniena. Mulej, inti l-qawmien u l-ħajja tagħna. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, atina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għal mewt għalina. U li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Hekk qal Sidi l-Mulej: Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-Mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel oraklu tal-Mulej, il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Ant il-Mulej hemm it-tieba. Ant il-Mulej hemm it-tieba. Min qiegħ l-art insejjaħlek, Mulej, isma' Sidi il-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena, ngħidu flimkien: Ant il-Mulej hemm it-tieba. Jekk tal-ħtijiet int tagħti każ, Mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ? Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk imuk fil-biża' tiegħek. Ngħidu flimkien: Ant il-Mulej hemm it-tieba. Jien lill-Mulej nistenna, ruħi f'kelmtu nittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assjesa tas-sepp. Ngħidu flimkien: il-Mulej hemm it-tieba. Jistenna Iżrael lill-Mulej għax ant il-Mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdi lill-Iżrael minn ħtijietu kollha. Ngħidu flimkien: Ant il-Mulej hemm it-tieba. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, dawk li jgħixu skont il-ġisem ma jistgħux jogħġbu lill-Alla. Issa intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikum. Jekk xi ħadd ma għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk Kristu jgħammar fikom, għalkemm il-ġisem hu mejjed minħabba fid-dnub, imma l-Ispirtu hu ħajjitkom minħabba l-ġustizzja. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom,
Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla jekk jogħġobkom unqumu bil-wifqa għall-Evanġelju. Gloria tifħir lilek. Jenu il-qawmen u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, ħut Lażru batu jgħidu lil Ġesu, mulej, ara ħabibek marit. Meta sema l-aħbar Ġesu qal, din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija għal glorja tal-Alla biex tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lil oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marat, baqa' jumejn oħra fejn kien u minbagħad qal lid-dixxiepli ejjew nerġgħu immorru il-Ludija. Meta wasal Ġesu sab lil Lażru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqu, iżda Marija baqet id-dar. Marta qalet lil Ġesu, mulej, li kieku kont hawn ħija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob lill-Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha, ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta, jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu, jiena hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Weġbitu, iva mulej, jiena nemmen li inti il-Messija li ben ta' Alla dak li ġie fid-dinja. Ġesu ħass ruħu imqanqal u tħawwat ħafna. Fejn qed tuħ staqsihom. U huma weġbuh, mulej, ejja u ara. U Ġesu beka. Għalhekk il-Lewt qalu, ara kemm kien iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu, ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-għama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu imqanqal għal darb'oħra u risaq lejn il-qabar. Dan kien qar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal, neħħu il-blata. Marta, oħt il-mejjet, qaltlu, mulej, issa beda jrejjaħ, ġajlu 4 ijiem mejjet. Qalilha Ġesu, ma qedtlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il-fuq u qal, Missier, irrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti bagħtni. Kif qalek, għajjad bleħenoli, Lażru, oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati u bil-maktur ma' wiċċhom. Ġesu qalilhom, ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-Lewt li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu,
emnu fih. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġielu eżjes jirrakkonta mhux ġrajja li ġrat imma l-ħajja tiegħi u tiegħek. Lażru huwa jien. Nixtieq nirriflettu ftit fuq ftit punti ta' dan il-Vanġielu. Dan il-Vanġielu, dan il-rakkont, jew dan il-sinjal Ġesu jagħmlu biex lili u lilek iġalna nafdaw verament fih, nemnu fih. Jekk għattu attenti ftit, id-dialogu bejn Ġesu u Marija fuq ħaġa waħda kien għaddej, fuq mistoqsija waħda. Temmen int li jiena nagħti l-ħajja? Temmen int li Ġesu biss lili jista' jagħtini l-ħajja vera? Hawnhi id-domanda. Tantu hekk li anke Ġesu meta jgħidulu u jibgħatu jgħidulu isma' Lażru ħażin marit. Ġesu x'jirrispondihom lid-dixxiepli u lil dawk li qalulu? Din mhijiex marda tal-mewt, imma din ħasseħ biex tingħata glorja lill-Alla, biex il-bniedem jaraf lill-Alla f'ħajtu. Biex il-bniedem jigglorifika lill-Alla. U l-Vanġelu jagħlaq bil-kelmiet meta ħafna l-lut li ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu emnu fih. Mela l-iskop kollu huwa li jien niġġedded fil-fidi tiegħi f'Ġesu. Anke l-kelmiet hawnhekk dik is-sentenza qawwija meta San Ġwan jgħidilna u quddiem din il-mewt ta' Lażru u Ġesu beka. Ma bekiex sempliċement u mhuwiex dik ir-raġuni kif qalu l-Lut ara kemm kien iħobbu u oħrajn qalu jekk kien iħobbu mena għax m'għamilx li ma jimutx. Ħafna drabi dan huwa r-raġunament tagħna ma' Ġesu. Kważi kważi fit-talb tiegħi lil Ġesu mhux jien impoġġi ħajti f'idejh u inħallih imexxini, imma jien irrid ngħidlu x'għandu jagħmel għalija. U naqgħu f'dan l-iżbal li kienu waqgħu l-Lut, tantu hekk waslu biex ma jemnux fih. Il-bikja ta' Ġesu fuq Lażru mhijiex tant għax Lażru mejjed għax kien il-ħabib biss tiegħu, imma l-bikja ta' Ġesu hija iżjed profonda. Għax Ġesu kien jaf li għalkemm ħajamel dan il-miraklu, dan is-sinjali kbir, xorta l-Lut ħajjibqgħu qalbhom jibsa u ma jemnux fih. Il-mewt qedtilkom Lażru huwa jien u int. Ejjew nirriflettu ftit. Il-mewt x'tagħmlilna? Il-mewt fiżika. Taqtana minn kulħadd. Ninqatgħu weħidna, mitfuna fil-blat. Imma irrifletti ftit fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. X'inhuma dawk l-affarijiet li lili f'ħajti qed jaqtgħuni minnek? Intom araw ftit, irriflettu ftit fuq sempliċi frażi li meta tnejn jillatikaw, forsi anke intom ġieli tgħidu anke forsi fl-istess familja tagħkom.
Meta nibdew nillatikaw, meta nibdew ma naċċettawx wieħed il-ieħor, meta jien nibda nara l-ieħor ikraħ, jew nibda nara l-ieħor qisu dik il-persuna li lili ġej biex jħoddli posti. Għax l-aħħar mill-aħħar dik hija l-biża' tagħna. X'jiġri? Nibdew nweġġew il-xulxin bi kliemna. U mhux darba u tnejn toħroġ dik il-kelma li tgħid isma' ħabib, ma rridx nara wiċċek. Inti ftfint minn ħajtek poġġej ġebla quddiem dik il-persuna biex inti ma tarajix aktar. Mingħajr ma ntbaħt li jien qed impoġġi ġebla oħra quddiemi u bejnietna qed impoġġi l-ġebla li jifridna qegħdin inħaffru il-qabar tagħna. Temmen int li jien nista' nagħtik il-ħajja? Din hija l-mistoqsija ta' Ġesu li qed jagħmel lili u lilek. Id-dnub eżjes ikisser ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla u ma' xulxin. Dan hu li jifridna, dan hu li jkissirna. U għalhekk Ġesu lil Marta jgħidilha għax jiena l-qawmien u l-ħajja, u Marta tgħidu u iwa dak ħajqum fl-aħħar jiem xi ħaġa li għadha trid iddum ma tseħħ. Le, illum. Illum Ġesu irid jagħtik il-ħajja. Illum Ġesu irid jagħtik il-kapaċità li inti tkun kapaċi timxi, li inti tkun kapaċi tħobb, li inti tkun kapaċi tgħix mal-oħrajn. Għax l-egoizmu mhuwa xejn l-għerq prinċipali ta' kull mewt. U llum eżies forsi aktar minn qabel qegħdin ngħixu f'dinja egoista. F'dinja li kulħadd trid titfnu wieħed ġo qabar mudlam għalih. Ejjew nitolbuh illum il-mulej. Ejjew aħna wkoll inġeddu l-fidi tagħna u l-mulej indur lejh u ngħidlu, iva mulej jiena nemmen li inti tista' tagħtini l-ħajja. U meta jien fil-ħajja tiegħi inġarrab il-mewt, mhix il-mewt fiżika, il-mewt ta' qalbek. Meta jien fil-ħajja tiegħi inkun qed ngħix fid-dlam, fil-biża', fil-qtieħ il-qalb. Inkun qed ngħix brabja ġo fija. Għalfejn ja ħasra. Il-mulej irid jarak kuntent. X'jonqsok int? Meta jiġu dawn il-momenti, ejjew aħna wkoll bħal Marta induru lejn il-mulej u ngħidulu, mulej, għandi bżonnok, għatini l-ħajja. Mulej, għandi bżonn li jiena mill-ġdid induq it-tieba tiegħek, l-imħabba tiegħek, kif edna il-kol kemm aħna l-lejla fis-salm. Urini mulej it-tieba tiegħek. U meta jien inħossni maħbub minn Alla li allura ħajti tinbidel. Li jid-dlam tal-ħajja isir dawl. Li il-mibeda tinqeret u tinbet l-imħabba. Ejjew nitolbuh illum din il-grazzja. Li aħna nkunu bnedmin ħajjin. Ħajjin għax ħajjitna mibnija mhux fuq l-egoizmu tiegħi imma fuq il-kelma ta' Alla li hija kelma li jiddawwal u tagħti l-ħajja. Nqumu bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien,
Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mux mamul, natura wahda mal-missier u bieħ sar kollox. Nizel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuħ. Fit-tielet jum qam minn bejn miet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fahom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar mamudija waħda għal-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Permezz tal-mamudija, Alla tagħna l-Ispirtu tiegħu u imlina b'fiduċja fih. Nitolbuh jilqa' it-talb tagħna u ngħidu: kun int mulej il-ħajja tagħna, kun int mulej il-ħajja tagħna. Mulej Ġesu, kun int il-komfort ta' dawk li ħallew kollox biex jimxu warajk u lesti li jaqdu lil ħuthom fil-knisja tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, intu rejt imħabba speċjali lejn il-familja tal-Lażru. Birek u qaddes il-familji kollha tagħna bil-preżenza tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, int qajjemt lil ħabibek Lażru. Qajjem għal ħajja lil dawk ħutna li bħalissa jinsabu f'xi sitwazzjoni ta' mewt u dlam. Nitolbu. Għamel mulej li aħna nkunu dejjem rikonoxxenti lejn il-grazzja tiegħek u ħajjitna tkun innu tarat il-ħajr lill-missier. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Kunu magħna mulej fil-ferħ u n-niket u mexxina dejjem lejn is-saltna tiegħek bi Kristu Siedna. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Nek mulej non ta' ismana, għalix fiki ta' majna finike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnumiet tal-imorti, nitolbuk trotti l-mafra tal-Sara. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, għati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu tal-lim tal-fidi nisranija bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bħala bniedem veru beka lil ħabibu Lażru u bħala Alla li jew minn dejjem qajmu mill-qabar
Ekk ukoll li ħenna għalina il-bnedmin u jatina ħajja ġdida bil-misteru għad-dejs tiegħu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li xirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ijieħutini tolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dunubijiet tad-dinja ħinna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dunubijiet tad-dinja ħinna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dunubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dunubijiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. poplu tiegħi, ngħidli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Il-ġitu iġtek u sħal bħajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mewt ikun dannajtni, ma sħalik inti sallabtni. O poplu tiegħi, ngħidli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħadtilek, għalija kont tibni u jien missierek, bil-ħanezza ftakri ġenbi, lejn tħajtek l-aħħar tar ta' demmi. O poplu tiegħi, ngħidli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt imsallak, dur lejja mill-ġdid lek sobjina. Saba kollha daw li triqu rejtek, l-ilma mill-blad ġirien jien proftejtlek, fil-ħaġġ il-ħal ġejt sqejtni,
Alish malairin seiti poplu tiei magnificatin astekina Jaitim salam dur lejam il-ġdid qalbek sobina. U Alla li tista' kollox, lilna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna dejjem fost il-membri tiegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Namlilkom xi avviżi, l-ewwel ħaġa nfakkarkom biex il-lejla ma tinsewx iddawru l-arloġġ sija il qudiem biex minn għada nibdew il-ħin tas-sajf. Imbagħad għada fil-għaxija l-Isqof Anton sejjer imexxi il-Via Crucis, il-meditazzjoni tal-Via Crucis li jissir matul il-għolja ta' Ammar. Il-Via Crucis tibda fil-4:30. Fis-6:30 imbagħad ta' fil-għaxija ikun hawn ukoll bħal kull nhar ta' Ħadd il-Lectio Divina. Il-Via Crucis se tkun imxandra ukoll fuq Radio Marija. Fakkarkom ukoll biex għada minnu f'saħħtu imur jagħti id-dem li huwa tant bżonjus fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. L-aħħar avviż għal dawk li huma interessati li jixtiequ jingħaqdu fil-pellegrinaġġ li s-santwarju se jorganizza għal Fatima bejn is-7 u l-14 ta' Settembru. Min hu interessat jista' ikellem lili. Grazzi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikiħa l-om dejn bina fid-batiħa fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma
dak li mrar blu ġieħ miet